Anzjana ta' 96 sena li kienet infettata bil-Coronavirus mietet matul il-lejl ta' bejn il-Ġimgħa u s-Sibt. Hija kienet qed tingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei u kellha komplikazzjonijiet oħra tas-saħħa. L-anzjana ġiet ikkonfermata pożittiva l-COVID-19 fis-16 ta' April wara li kienet iddaħlet l-isptar. Illum ħanibdew b'aħbar ħażina għaliex kellna mara ta' 96 sena li kienet diġà notifikata qabel li kienet pożittiva għal COVID-19 u li kienet qiegħda tinżamm fl-Isptar Mater Dei, però din il-mara baqgħet sejra għall-agħar u sfortunatament matul dan il-lejl li għadda ħallitna. Din l-anzjana hija r-raba persuna li mietet bil-Coronavirus f'pajjiżna. Fil-ġimgħat li għaddew mietu wkoll anzjan ta' 84 sena, anzjan ta' 79 sena u anzjana Għawċija ta' 92 sena. L-erba' li huma kienu nies li jiffurmaw parti mill-faxxa ta' nies vulnerabbli minħabba l-età tagħhom u kollha kellhom komplikazzjonijiet mediċi oħra. Fis-stqarrija l-Ministeru tas-Saħħa wassal il-kondoljanzi lill-r-raba tal-anzjana u mill-ġdid appella biex il-poplu jibqa' jsegwi l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa ħalli jiġu protetti dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà.